It-tmexxija li hija ekonomika f'dawn l-aħħar 6 snin taħt il-Prim Ministru Robert Abela fissret tisħiħ qawwi tal-investimenti soċjali f'pajjiżna li der iżjed ċar waqt l-akbar sfidi internazzjonali inkluż bil-pandemija globali u żewġ gwerer bi għadba mal-kontinent Ewropew. Waqt li pajjiżi madwarna otru quddiem tal-isfidi u introduċew politika qalila ta' awsterità, il-Gvern Laburista Malti għażel li baqal u kuraġġ iżomm politika ta' stabilta u li tinċentiva lil poplu u n-negozji fl-ar kriżi tal-enerġija f'għexieren ta' snin. It-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela kienet l-unika waħda li mollit l-ebda prezz tal-fuels l-elettriku l-qmuħ. Dan minn barra li matul is-snin diffiċli tal-COVID-19 il-Gvern ħaw kol deċiżjonijiet li żammew l-aħjar bilanċ bejn is-saħħa tal-poplu u l-ekonomija. Waqt li fil-bidu kien imbassar li eluf kbar ta' Maltin u Għawċin kienu se jitilfu l-impjieg tagħhom, dawn ġew salvati bil-miżura tal-COVID Wage Supplement li offrit il-paga lil dawk li l-impjieg tagħhom kien kostret jalaq. B'hekk ġie assigurat id-dħul ta' bosta familji u negozji. Waqt il-pandemija wkoll, il-Gvern Laburista saħansitra ippreżenta pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika qawwi li ta' injezzjoni b'saħħitha lin-negozji. Dawn l-isfidi internazzjonali waslu għal inflazzjoni qawwija fil-prezzijiet tal-ikel anke differenti minn pajjiżi oħra żamm l-enerġija stabbli. Minkejja dan il-Gvern ta' Robert Abela xorta waħda introduċa inizjattiva bl-isem ta' stabilità biqbil mal-importaturi u l-ħwienet fil-prezzijiet ta' madwar 400 prodott tal-ikel traħsu jew almenu imċaħdin milli jolow. Sanittant, il-Gvern introduċa għad kbir ta' benefiċċji soċjali ġodda fosthom il-Carers Grant lil ġenituri bit-tfal b'sabilità, il-mekkaniżmu addizzjonali tal-uli tal-ħajja, għotja ta' 1,500 euro l-ġenituri li wlidhom ikomplu bl-istudju, għotja ta' 2,000 euro għal-ġenituri ġodda flimkien ma' serħan il-moħħ lil għexieren ta' eluf ta' anzjani b'kirjiet ta' qabel l-1995 li kienu qed jiġu sfurzati jiżgumbraw minn djarhom. Dan fil-waqt li budget wara ieħor komplow jaraw żidiet fil-pensjonijiet, il-Children's Allowance u l-In-Work Benefit. Fuq dan kollu fl-aħħar 6 snin il-Gvern Laburista taħt Robert Abela introduċa miżuri biex ukoll jinstab bilanċ bejn-familja u x-xogħol. Fost dawn hemm dawk li ħaddiem jieħu lura l-festi pubbliċi li jinsertaw fit-tmiem il-ġimgħa misruqa minn konzipien, żieda fil-leave tal-paternità minn ġurnata għal 10 ijiem, xarejn aktar paternal leave biħlas sakemm it-tfal ikollhom l-età ta' 8 snin, 5 ijiem carers leave u titjib fl-urgent family leave. Kundizzjonijiet għas self-employed li ġew bħal tal-ħaddiema leave għal dawk in-nisa li jitilfu tarbija fit-tqala u ieħor għal ġenituri li trabi tagħhom ikunu rikoverati fl-MPICU. Sa dan it-tant il-Gvern kompla jaħdem biex aktar persuni isiru sidin ta' djarhom botja ġeneruża ta' 10,000 euro l-first time buyers fuq perjodu ta' 10 snin u l-estensjoni tal-iskema tal-equity sharing għal dawk minn 25 sena l fuq. 6 snin ta' Robert Abela, 6 snin ta' Gvern soċjalment ġust.